Il-bidu tas-sena marka wkoll il-bidu tkomplija ta' inċentivi marbuta mas-suq tal-proprjetà. Minn barra l-miżura tal-first time buyers li komplet tiġi mġedda, daħlu miżuri oħra li mistennija jintlaqgħu sew, bħal dik ta' tnaqqis fir-rata ta' taxxa tal-boll għax-xerriegħa f'Għawdex li mistennija tagħti spinta lil dan is-suq fil-Gżira ta' Tlet Għoljiet. Il-Perit Michael Falzon, bis-snin ta' esperjenza f'dan il-qasam u bħala konsulent tal-Assoċjazzjoni Maltija tal-Iżviluppaturi, tkellem magħna dwar din il-miżura. Iżda mhux biss. Tlabna miżura fuq il-proprjetà f'Għawdex, għax Għawdex ma hemmx id-domanda illi hemm f'Malta, aħna l-MDA għandhom ukoll il-membri tagħhom hawnxin, u miżuri mbagħad biex jgħinu l-iżvilupp fil-postijiet illi huma diġà eżistenti għaliex il-Gvern u anke l-Awtorità tal-Pjanar u anke l-MDA naqblu illi li jridu nagħmlu huwa reinstatement tal-postijiet l-antiki iktar biex nevitaw kemm jista' jkun li jsir bini ġdid f'art verġni. Il-Perit Falzon iżid jispjega li l-miżura li tinċentiva lil dawk li jixtru proprjetà eżistenti u jirriġenerawha tolqot ukoll numru ta' ħaddiema barranin li qed jikkontribwixxu fl-ekonomija Maltija. Id-domanda teżisti f'ċerti nħawi minħabba kif espandit l-ekonomija, illum aħna għandna unbelievable li 30,000 ruħ barrani jaħdmu jħallsu t-taxxa, jħallsu l-bolla. U daw, ftit ħafna minnhom xtraw dar, daw ħafna minnhom jikru għad-dar. Però f'daqqa waħda kien hawn din id-domanda għal residential units. Konxju mill-fatt li l-ekonomija ta' pajjiżna tisbu ekonomiji oħrajn fl-Ewropa, il-Perit Falzon jgħid li l-iżviluppaturi għandhom sfidi ġodda f'xenarju fejn il-Gvern iddaħħal fis-seħħ miżuri li jaħsbu iżjed fit-tul f'ġieħi sostenibilità tas-settur. L-iżviluppaturi qed jifhmu illi flok iħarsu lejn short term gain biss, iħarsu wkoll lejn long term se jiġri fil-futur. U naħseb li bdew jifhmu x'inhu l-problemi ta' dan il-pajjiż, anki l-ġik li nħoloq l-ekonomija b'saħħitha toħloq problemi ġodda. Ġifieri għandna problemi għax l-ekonomija b'saħħitha fejn qabel kellna problemi għax l-ekonomija mhix b'saħħitha.